Il-Partit Nazzjonalista jinnota bi pjaċir ir-riżultati ppubblikat fl-istħarriġ tal-Malta Today tal-Ħadd fejn aktar minn 97% ta' dawk mistoqsija qalu li ma jaqblux mal-abort. b'95% jgħidu wkoll li ma jaqblux mal-abort lanqas fl-ewwel 12 ġimgħa ta' tqala. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista dwar id-drittijiet tat-tfal u tat-tarbija fil-ġuf, Claudio Grech qal li lil mill-popolarità il-Partit Nazzjonalista kien dejjem konsistenti fil-pożizzjoni tiegħu favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt. Madankollu s-sentiment espress f'dan l-istħarriġ jagħmilna kburin li aħna Maltin u li aħna poplu li fejn tidħol il-ħajja għandna l-ħira li ninaqdu biex niddefenduha, speċjalment f'dawk l-istadji tagħha fejn il-persuna ma tistax tiddefendi lilha nnifisha. Claudio Grech qal li l-pass li jmiss issa huwa li titwessa d-diskussjoni fuq kif nistgħu nagħmlu minn pajjiżna mudell tal-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf. Kien għalhekk li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija identifika drittijiet tat-tarbija fil-ġuf bħala qasam li jixraqlu jkun parti mill-ħidma politika b'deputat tal-Oppożizzjoni li jsegwi u jfassal proposti sabiex jissaħħu dawn id-drittijiet. Claudio Grech żied jgħid li issa li ħareġ ċar li hawn kunsens mingħajr ekwivoċi fost il-poplu li l-abort mhux se jkun parti mis-soċjetà Maltija, irridu naħdmu sabiex nassiguraw aktar protezzjoni għat-tarbija fil-ġuf u għall-om li tkun tqila bit-tarbija. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista temm jgħid li se nkunu qed naħdmu biex inresqu proposti fl-oqsma tas-saħħa, l-edukazzjoni u s-solidarjetà soċjali biex mhux biss nipproteġu l-ħajja iżda nagħmlu l-almu kollu tagħna sabiex nagħmlu il-ħajja tat-tarbija aħjar.